Melvin Guder huwa speċjalista tal-għajnejn, wieħed minn 6 kirurgi f'pajjiżna li jagħmlu l-operazzjoni tal-katarretti. Guder ġie lura Malta 4 snin ilu wara li jagħmel diversi snin jaħdem fil-qasam tas-saħħa fl-Ingilterra. Waqt il-programm Kalamita fuq One, il-kirurgu Melvin Guder spjega li bħalissa hemm madwar 4,000 persuna jistennew biex jagħmlu operazzjoni tal-katarretti. Qal li għall-kuntrarju tar-Renju Unit fejn pazjent jistenna massimu ta' 4 xhur għal din l-operazzjoni illi jiddum 20 minuta, f'pajjiżna pazjent irid jistenna bejn 2 u 3 snin. Il-waiting list hija fittizja li ngħidu li ma teżistix. Fil-fatt jekk jiena l-ħares qatt inti kollok kataretta u ntik karta biex tmur Mater Dei, inti m'għandikx ċans li tagħmilha qabel sena u nofs 2 snin oħra. Il-kirurgu jgħid li jekk wieħed ma jagħmel xejn jekk ikollu l-katarretti jista' saħansitra jama. Iżid iżda li bil-proposta li gvern ġdid jaħdem mal-privat fil-qasam tas-saħħa, il-waiting list għall-operazzjonijiet tal-katarretti jistgħu jitnaqsu sostanzjalment. Il-futur ta' din l-operazzjoni f'Malta huwa sabiħ ħafna għax motivazzjoni hemm ħafna, kantina l-opportunità biex naħdmu jiena naf diġà ħafna il-pjanijiet li għandna li għandu wkoll Joseph li jerġa' jingħaqad mal-privat illi il-waiting list issir raġonevoli ħafna. Mhux hekk biss, il-kirurgu jgħid li anke b'immaniġġjar aħjar jistgħu jitnaqsu l-listi ta' stennija għall-operazzjonijiet. Għandna faċilitajiet, però qed niġu maniġġjati ħażin u jinħelew ir-riżorsi li għandna, li hija ħasra. Jinħela l-ħin, jinħela il-mod kemm nagħmlu operazzjonijiet kuljum, però better policy making u management aħjar, mhux bil-fors iktar managers ta' qed ngħid jien għandna biżżejjed naħseb min jgħidilna għamel hekk, għamel hekk u għamel hekk. Jiena konvint illi din il-waiting list forsi tisparixxi nkun qed inkun wisq ambizzjuż, imma tiġi f'livell aċċettabbli.